suspeċċa s-sajf, ix-xita u tista' tgħid ir-ragħad jagħtu s-sinjal li dawk il-xhur ta' sħana, dawk il-xhur ta' baħar issa waslu biex jintemmu, ovvjament kulħadd imur u jibda jaħseb għall-iskola biex jinbidu l-affarijiet għax-xogħol, eċetera, eċetera. Ovvjament jibdew jinbidlu wkoll l-istejjer li nsibu fil-medja. Doża iktar għawija ta' politika, kena l-aħħar ġimgħat kważi ma kien hemm xejn, ma kien hemm tiġi xejn, u ovvjament aħna fil-medja nsejħulu this is the season. Waħda mal-affarijiet ħelwin li rajt illum f'gazzetta, gazzetta bl-Ingliż, mhux l-Independent, mhux il-Malta Today, ovvjament naf wara minn qed ngħidu, kien rapportaġġ dwar sondaġġ. Sondaġġ li ma nafux min għamlu. Ma nafux minn ġi, minn fejn ġi, u ma nafux ir-riżultati. Iżda din il-gazzetta għażlet li tikkwota ir-riżultati tas-sondaġġ li għandhom riflessjoni fuq min se jkun, min jista' jkun l-iktar persuna popolari biex jieħu post Joseph Muscat, u ikun hemm din l-istorja fil-faċċata ta' il-gazzetta. Issa jiena ma nħoss li il-Malta Today hija l-oraklu jew ħanejdu hekk dak kollu li inkiteb jew der fil-Malta Today huwa perfett u preċiż. Iżda niskanta li kollok rapportaġġ ta' xi ħaġa ser jissima bħala sondaġġ. U la tagħti n-numri, la tagħti s-sors, la tagħti kif sar, la tagħti min għamlu, ja la tagħti tarif dwar jekk sar mod xjentifiku, jekk kienx online, jekk kienx mad-delegati tal-Partit Laburista, jekk mal-pubbliku, mad-delegati jew l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista, xejn. U nagħmlu fil-front page. U hemmhekk naraw eżempju żgħir x'kejken ta' kif il-medja, issa hawnhekk qed nagħmlu daqsxejn ta' autokritika, analiżi, tista' għax ikollha bżonn jew timla jew inkella xxejjer il-bandiera għal xi ħadd tikteb storja li realistikament tista tinfluenza mela le, għandha l-iskop li tinfluenza, u dak naħseb huwa wara l-moħħ jew fil-moħħ tal-editur dak li jkun, iżda wkoll qed tiżvija l-opinjoni pubblika fuq xi ħaġa li hija bbażata fuq fake news. Ironikament, il-persuna li jmexxi din l-azjenda ma nafx kemm il-darba jibgħat messaġġi dwar il-fake news. U l-attak fuq il-fake news tal-President Trump. Ir-realtà hija iżda, ir-realtà iżda hija li f'dan il-mument partikolari u di etta ma ħajkolli nerġa' ngħidha tista' tgħid bħala opening shot għall-ħarifa għall-fatt li s-sajf qed warajna jew beda jkun warajna, li aħna fil-medja rridu nkunu aktar responsabbli. Aktar responsabbli u ngħidha l-ewwel wieħed jien. Li meta nippreżentaw l-affarijiet nippreżentawhom u nuru jew nistaqsu jew nikkonfermaw li dawn l-affarijiet qed ngħidu mhux qed ngħidhom għax sempliċement smajnihom jew qed nimmaġinawhom jew xi ħadd qalilna biex ngħidhom. Iżda li ngħidhom għax verament huma bażati fuq riċerka u fatti. U din naħseb hija l-iktar ħaġa importanti jekk aħna rridu nerġgħu nirpur kredibilità u n-nies jaqraw lilna. Jemnu l-inna mill-inflok ma jmorru fuq social media u jieħdu t-tarif tagħhom l-informazzjoni kollha tagħhom fuq minn fuq social media li ħafna drabi tkun sempliċement bażata fuq opinjonijiet u gossip. Aħna rridu nkunu kredibbli. U rridu nkunu kredibbli billi nirriċerkaw, billi nippruvaw li realistikament l-istorja jew l-istejjer li nipprovdu huma stejjer bażati fuq veritajiet. Rridu nkunu aktar ukoll ħanejdu hekk. Irreverenti. Dil-ħaġa li per eżempju tara artikli, issa jiena dejjem kon nemmen u għadni nemmen li jekk inti taqba l-gazzetta għandek l-ewwel parti tal-gazzetta hija huma aħbarijiet li b'ebda mod huma influenzati mill-reklamar jew influenzati minn xi sponsored content. Huma aħbarijiet dak li jgħidulu bl-Ingliż unadulterated, ġifieri m'għandha influenza ta' xejn li fix-xogħol siewi tal-ġurnalist. Dawk għandhom ikunu, dik għandha tkun it-tarka ta' kull ġurnal, ta' kull azjenda li tmexxi l-aħbar.
Imma l-lum għed naraw situazzjoni fejn ikonna taħlit kbir ta' dak li huwa mħallas, dak li mhux mħallas, u l-array, il-telespettatur, il-persuna li qed jaqra, li qed jirċievi l-aħbar, mhux qed jiddifferenzja bej l-aħbar li hija riċerkata bbażata fuq opinjoni iżda dik li hija soġġettiva mħallsa. Tara nies fil-faċċata tal-magazines jippożaw u ħadd ma jaf li dawk ħafna drabi jkunu mħallsin biex jitpoġġew fuq il-faċċa tal-magazine, mhux għax ledu dak il-magazine jew dik il-gazzetta jkun interessaħ verament li jagħmel intervista interessanti. U hawnhekk għandna dik tip ta' problema. U dik tip ta' problema li naħseb li għandna bżonn aħna bħala ġurnalisti, aħna bħala nies fil-medja għandna bżonn nindirizzaw. U għandna bżonn nindirizzaw din il-ħaġa iktar b'serjetà u b'iktar ħeġġa għax illum fil-pajjiż hemm il-gvern, hemm l-establishment, u hemm xejn iktar. L-oppożizzjoni ma teżistix. L-oppożizzjoni mhux biss ma rritornax lejn il-fosos biex tagħmel da u se tagħmel xi ħaġa l-pieta, imma laqqas idejat m'hemm, laqqas spark m'hemm, laqqas daqsxejn ta' nar żgħir biex tgħid nagħmel nagħmel daqsxejn ħoss. Jekk ma se tkun il-medja, mhux se jkun hemm momentum, analizi, argumentazzjoni fuq dak li jtiġri mill-istat, l-affarijiet li jiġu mill-istat, li ħafna minnhom jista' jkunu tajbin, hemm ħafna minnhom għandna ħafna mistoqsijiet dwarhom. U għalhekk aħna għandna bżonn inkunu iktar kredibbli, u biex inkunu iktar kredibbli rridu nkunu iktar seri u nirrispettaw l-intelligenza tagħkom li qed taqrawna, tisimgħuna u tarawna.